Hekk kif rapporti fil-midja qed ikomplu juru li Chris Cardona huwa l-politiku illi semma minn Vince Muscat mal-Pulizija, il-Prim Ministru fl-aħħar jiem baqa' jinsisti li s'issa m'hemm ebda politiku involut. Il-riżultat tal-investigazzjonijiet s'issa ma jurix illi kien hemm persuni li huma jew kienu fil-politika illi huma konnessi mal-qtil tal-ġurnalista. Affaċċjati bid-domandi ta' dan l-istazzjon, diversi ministri tal-Gvern ħarbu milli jwieġbu min qed jgħid il-verità. Buħut minnhom ifarfru fuq il-Kummissarju tal-Pulizija. Għalkemm kollha għadu attenti ferm kif ipoġġu l-kliem, fturija ċara li hemm aktar fatti li qed irid joħorġu. Chris Cardona huwa l-politiku li semma mill-koħħu. Kif tispjega li l-Prim Ministru tibqa' jgħid li m'hemmx politiċi involuti? Jiena noqgħod fuq il-Kummissarju tal-Pulizija. Jiena ovvjament xem fil-statement tal-koħħu ma nafx. Taħarġ rapport fit-Times illum ħadd ma ċabdu da rapport. M'għandi xejn iżjed nżid. Bis nagħmel tisma' s-soqsija nerġa'. Nirrispondi eżatt bħalma qal-Ministru Jinvorx. M'għandekx iktar xi żid. Xatt minnhom qed tikdeb, so għal xiex, min minnhom M'għandix xi wieġeb iktar. Jiena m'għandix aċċess għal materjal tal-investigazzjonijiet. Grazzi. Tweġibiet li konfermaw kemm l-istorja tat-Times qed titfa' pressjoni fuq il-Kabinett. Intant dwar ir-riżenja ta' Rosjen Kutajer minn Segretarju Parlamentari, il-Ministri għal darb'oħra għażlu li ma jikkummentawx. José Herrera jispiċċa jaqbes għalija. U tiddefendu għal Rosjen Kutajer? M'għandix xi wieġeb aktar għall-kummenti tiegħek. U għadnub, jekk eventwalment Rosjen Kutajer ma tibqax tifforma parti mill-Gvern. Jien nikkuntenta ruħi bil-mistoqsijiet tagħkom u forsi intom tikkuntentaw ruhkom bir-risposti tiegħi. Marija Franca Lanza, Annet News.